ċifri kalkulati mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali indikaw li George Farrugia qassam ma' $905,000 jew inkella kważi €1,000,000. L-ammont jitla għal $905,000. Qed nitkellem fuq il-perjodu 1999 sa 2006. ċifri li kontrastaw dawk ta' George Farrugia fejn kien qal li tagħmel 40,000 lira f'kummissjonijiet. L-ammont approssimattiv irid ikollok, jiġifieri. Jiena nifhem li ma jkollokx l-eżatt imma l-approssimattiv. Nifhem li tistgħidu xi 40,000 Maltin. Bejn iż-żewġ sommom mogħtija mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u George Farrugia hemm diskrepanza ta' €767,000. George Farrugia kien ħallas kummissjonijiet fost oħrajn sabiex laħaq ftehim dwar ħażna taż-żejt bejn il-kumpanija Total u l-Ene Malta. Ta' dan il-kap tas-sezzjoni Alfred Mallija li kien responsabbli miż-żejt tal-Ene Malta kien talab kumpens mant Farrugia li eventwalment ingħata minnu. George Farrugia kien ingħata l-maħfra presidenzjali mingħand l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi bil-kundizzjoni li jgħid il-verità kollha dwar l-ikbar skandlu li qatra pajjiżna. Intant fil-laqgħa quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-4 fil-għaxija, George Farrugia ċaħat ukoll li kien hemm komunikazzjoni ma' nies fil-perjodu ta' meta sar jaf bil-każ tal-iskandlu tax-xiri taż-żejt għal meta bagħtu għalih il-pulizija. Dwar il-multa li trafigura kienet weħlet mill-Ene Malta għal fjuwil li ma kienx bil-speċifikazzjonijiet mitluba, George Farrugia qal li hu ma kienx involut iżda kien preżenti għal laqgħa partikolari. Fid-dawl ta' dan kollu għal snin sħaħ, il-poplu Malti kien fil-għama dwar dawn l-iskandli. Fl-istess waqt li kellu Prim Ministru li jivvota bil-qalb biex jolew il-prezzi tal-fjuwil li fuq kollox kellhom jitħallsu b'rati għolin mill-poplu.